għal darbohra bdiewa kif ukoll il-Pitkala u x-Xerrejja jiffaċċjaw ruhom ma' nuqqas kbir ta' kaxxi. Tal-raġuni li f'da żminijiet qatt dan nies ma esperjenzaw dan in-nuqqas. Il-Gvern kien ħareġ legal notice l-2010 tal-2015 fejn olla l-kontribuzzjoni fil-rigward ta' irranġar u ħasilu provvista ta' dal-kaxxi bi 300%. U l-iskuża tal-Ministru tas-Segretarju Parlamentari kienet li dan din iżjieda kienet ħatamel tajjeb għal provvista ħjar tas servizz. Dan is-servizz kif jistgħu jiġduh diversi bdiewa Pitkala u Xerrejja litteralment mar allar mar il-baħar u di żjieda spiċċat għamlet tajjeb biex diversi nies qrib is-Segretarju Parlamentari ġew impjegati mal-Gvern. Pożizzjoni ħatar li dawn iż-żjiediet li kellhom imorru suppost biex issolvi l-problema tal-kaxxi għandhom imorru biex tissolva il-problema u mhux biex il-Gvern jagħmel gwadan politiku minnha.